Il-pubblikazzjoni tal-inkjesta maġisterjali dwar il-każ ta' Gian Paul Sofija fl-intir tagħha huwa pass ieħor biex toħroġ il-verità kollha. Dan intqal mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervista fuq On Radio. Dejjem tkellimt li rrid trasparenza sħiħa f'dan il-proċess, li jkun hemm riċerka l-verità sħiħa u li ssir ġustizzja sħiħa. Dak kienu l-prinċipji li dejjem tkellimna dwarhom. Hawnhekk Dr. Bela saħaq dwar l-importanza tar-riformi f'dan is-settur. Li ċertu attitudnijiet tal-passat mhumiex aċċettabbli aktar. Li s-settur jaħdem jew bħalma ngħidx is-settur kollu ma pockets mis-settur jaħdmu b'indifferenza lejn il-ġirien, lejn il-ħaddiema tagħhom stess, b'nuqqas ta' rispett lejn il-bżonnijiet tal-ġirien li ma jinteressahomx minn inkonvenjenti u periklu li joħolqu, dak mhux aċċettabbli iktar. Il-Prim Ministru semma li fost ir-riformi li jagħmel il-Gvern hemm dik tal-liċenzjar tal-kuntratturi fis-settur tal-bini twaqqiħu skavar. Innotaw kolli aktar kmieni din il-ġimgħa bdiet il-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzjar tal-bennejja. Dawn ir-riformi għandhom iwasslu għal aktar kwalità fis-saħħa u s-sigurtà tan-nies. Li ma niddejqux niffaċċjaw fejn illum jista' jsir b'mod differenti għaliex iva nemmen li pajjiż b'saħħtu huwa dak li jilqa' realtajiet ġodda mhux jibqa' ċassa lihom daqs li kieku ma jeżistux imma li jilqa' lihom u jaddatta skont iċ-ċirkostanzi wkoll però għandna pajjiż li rnexxa fl-iktar mumenti ta' sfida waqt pandemija u qudieba wkoll fażi ta' rkupru ekonomiku rnexxa fid-diversi fażijiet u nemmen li jista' jkompli jirnexxi dan il-pajjiż. Però ma tista' qatt tiġġib dak is-suċċess jekk ma tibqax iġġib iktar riformi u iktar bidliet u aħna dak ir-riformi u dak il-bidliet lesti li nibqgħu nagħmluhom flimkien mal-poplu tagħna u mal-stakeholders kollha b'mod ġenerali.